Il-festi tal-miliet u tas-sena ġdida qed joqorbu. Magħhom jasal ukoll żmien ir-rigali. Agħti rigal lilek innifsek, lill-qrabatek jew lill-ħbiebek billi takkwista CD b'recording professjonali tal-kantata ħodhom fjuri li sab publiku. Din is-CD maħruġa mill-Gazzetta Il-Furjana u bi-produzzjoni tal-Kunsill Lokali Floriana. Għandha tibqa' tifkira taż-żewġ ċentinarji li ċċelebrajna matul dawn is-sentejn. Fl-2010 fakkarna l-400 sena minn meta l-Isqof Tommaso Gargallo iddikjara li San Publiu bħala wieħed mill-patruni u protetturi ta' Malta. U matul din is-sena li qiegħda tispiċċa ikkommemorajna il-200 sena tal-vara majestuża ta' San Publiu, kapolavur ta' Vincenzo Di Mek. Mil-pinna tas-surmast Reixi Berras li bħalissa huwa kkunsidrat bħala wieħed mill-aqwa kompożituri li għandna f'Malta. Ħarġet kompożizzjoni b'mużika melodjuża, deskrittiva u f'mumenti ta' intensità qawwija. Kitba li tpaxxi l-moħħ u l-qalb ta' kull min jismagħha. Xogħol is-surmast ikkumplimenta perfettament u ntiseġ bl-aħjar mod mat-tekst liriku li kiteb l-awtur numru wieħed dawn iż-żejjer il-professur Dr. Oliver Friġġieri. Din is-CD tappella għal gosti ta' kull min iħobb il-mużika u minn fejn hu imma l-Furjaniżi hija xi ħaġa speċjali. Waqt li tkun qed tismagħha u titpaxxa biżbuħija mużikali, waqt li segwi l-kliem fuq il-libret li ssib mas-CD, ħalli li l-Prof. Friġġieri jieħdok u jdawrek mat-toroq, pjazzet, ġonna u rkejjen tal-Furjana. Isimgħu ikellmek fuq il-vara ta' San Publiu. Bħala protagonisti għar-recording ta' din is-CD, għadna tim li fl-opinjoni tiegħi bħala mużiċist huwa formidabbli. Dawn kienu is-sopran Joan Mangione, it-tenur Charles Vincenti, il-kantanta tal-pop Pamela Bezzina, il-bax Albert Buttigieg, il-kor Mirabitur mallem mis-sinjorina Simone Attard u Philip Farrugia Ranton li kien in-narratur. L-orkestra f'din is-CD hija waħda diġitali b'ħoss ritmi u intonazzjoni perfetti. F'isem il-Gazzetta Il-Furjana nawgurawkom il-miliet u s-sena t-tajba u sodisfazzjon waqt li tkun qegħdin tisimgħu din is-CD li tistgħu takkwistaw għal prezz ta' 15 euro mis-Sagristija tal-Knisja ta' San Publiu jew mill-Kunsill Lokali tal-Furjana. Grazzi.